Josette Fenech ilha aktar minn 20 sena tuża l-arti biex tajn tfal u persuni b'diżabilità jimirħu fil-ħiliet artistiċi tagħhom. Il-wirja Wahands Meet f'Palazzo Ferreria fil-Belt qed timmira li bil-qlieħ tal-beħ tal-pittura maħduma mill-artista jinġabru fondi għal Tasawra Empowerment Hub ta' The Malta Trust Foundation. Edha edha natijom kuraġġ li jemnu fihom infushom. L-lum hawn ħafna problemi ta' autism, learning difficulties u affarijiet, mela ejja ħanejnu xulxin għax l-arti tista' tgħin. Il-President ta' The Malta Trust Foundation, Mary Louise Colero Preka, qalet li Josette Fenech dejjem kienet ta' spalla biex tfal u żgħażagħ jingħataw iċ-ċans kemm ta' terapija bl-arti u anke biex jiskopru it-talenti artistiċi tagħhom. L-arti tagħha wkoll qed tuża biex propju tagħmel il-ġid biha. Jiġifieri apparti l-volontarjat li tagħmel fejn hi taħdem anke ma' nies vulnerabbli biex ukoll tagħtihom dak is-sens ta' konfidenza, imma wkoll li volontira janfisha. Il-wirja qed tittella wkoll bl-appoġġ tal-Ministeru għall Politika Soċjali.